Piż ġdid fuq il-familja kif Malta Post, il-kumpanija tal-posta lokali, talbet il-prezz tal-posta jiżdied. Il-proposta tresqet quddiem l-Awtorità Maltija tal-Komunikazzjoni bħala parti minn reviżjoni fil-prezzijiet tal-posta normali kif ukoll dik għal oġġetti akbar. L-aktar servizz popolari offrut mill-Malta Post jiġifieri il-posta tal-ittri u posta li ma taqbiss il-pis ta' 50 gramma u propost li jiżdied b'4 ċenteżmi matul din is-sena, b'30 ċenteżmi oħra matul is-sena d-dieħla u b'3 ċenteżmi oħra fl-2021. Dan ifisser li persuna li kienet tħallas 26 ċenteżmu biex timposta ittra sa 3 snin oħra se jkollha tibda tħallas 36 ċenteżmu, 10 ċenteżmi aktar minn dak fil-preżent. Jekk oġġett jiżen bejn 51 u 100 gramma, Malta Post qed titlob żieda ta' 29% jew 12 ċenteżmu aktar. Għal oġġetti li jiżnu aktar bejn 151 u 200 gramma, il-familji Maltin se jaraw il-prezz jirdoppja minn 82 ċenteżmu għal euro 85 ċenteżmu sal-2021. Se jintlaqtu wkoll dawk li jużaw il-posta għal diversi oġġetti f'daqqa, jiġifieri s-servizz tal-balk għal aktar minn 50 oġġett tal-istess daqs, fejn Malta Post qed titlob żieda ta' 25% fuq il-prezz attwali għal oġġetti li jiżnu sa 50 gramma u żieda ta' 11% fuq oġġetti bejn il-51 u l-100 gramma. Iż-żidiet proposti issa jiddependu minn deċiżjoni tal-Awtorità Maltija tal-Komunikazzjoni. Malta Post iddikjara li ilha snin tagħmel it-telf minħabba żidiet fl-ispejjeż relatati mal-impjegati u fatturi oħra bħall-inflazzjoni. Din hija żieda oħra li jekk aċċettata tkompli tafas lil familji Maltin wara żidiet f'diversi prodotti fosthom il-ħobs, pastizzi, il-prodotti tal-ħalib bħal yogurt, l-irkotta u l-mozzarella u l-ġbejniet kif ukoll il-patata. Żidiet li kif konfermat mill-NSO waslu biex il-prezzijiet f'Malta komplew tilgħin f'xejra kostanti li ilha għaddejja 12 xahar u li komplet f'Marzu, b'mod partikolari minħabba żieda fil-prezzijiet tat-takeaway.